L-għodwa tajba, illum it-3-11 ta' Lulju, festa ta' San Benedittu, patrun tal-Ewropa. Nilqakom għal din il-qoddisa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Monasteru tas-Sorijiet Benedettini fl-Imdina. Illum fit-talb tagħna inżommu l-Arċisqof Scicluna li qed ifakkar is-37 anniversarju minn meta ġie ordinat saċerdot. Nitolbu wkoll għal aktar vokazzjonijiet fid-djoċeżi tagħna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin f'dan il-monasteru għażiż ta' San Pietru fl-Imdina, avdat minn żminijiet antiki lis-Sorijiet Benedettini, u allura it-tradizzjoni hija li l-Isqof iqaddes il-festa ta' San Benedittu f'wieħed miż-żewġ monasteri Benedettini li għandna fil-pajjiżna, hawnhekk l-Imdina u l-Birgu. Dan għall-monasteru dedikat lil San Pietru għalhekk il-Mattija Preti f'dan il-kwadru sabiħ poġġa wkoll il San Pietru, imma wkoll hemm San Benedittu u Santa Skolastika. Dawn iż-żewġ aħwa li taw ħajjithom għal ħajja monastika, għal ħajja ta' persuni li jagħtu ħajjithom għat-talb. U żewġ kelmiet li għallimna San Benedittu huwa itlob u waħdem, ora et labora, itlob u waħdem. Ejjew nitolbu il-grazzja li aħna nkunu dejjem medijin fit-talb u fil-ħidma li l-Mulej sejħilna għaliha. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nittejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Eben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla, amen. Nitolbu. U Alla int tajtna li San Benedittu Abbati b'mallem għarif bl-iskola tas-servizz tiegħek. Għamel inħobbu lilek fuq kollox u li nimxu bqal kbira fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
L-ewwel qari mill-ktieb tal-Proverbji. Ibni, jekk inti tilqa' kliemi u taħżem ġo fik il-kmandamenti tiegħi billi tagħti widen għall-erf u tħalli lil moħħok kif hemm sewwa, jekk issejjaħ l-erf u tolli leħnek għal fema tajba, jekk tfittex l-erf bħal fidda u tħaffer għalih bħal teżor moħbi, imbagħad tifhem il-biża' tal-mulej u ssib it-tarif ta' Alla, għax il-mulej jagħti l-erf minn fommu ġej it-tarif u d-den u jaħżen l-għajnuna għal minu sewwa u tarka l-min jimxi bl-ħtija u jħares it-triqat tal-ġusti u jasses it-triq tat-twajbin tiegħu. Imbagħad intifhem il-ħaq u s-sewwa u timxi f'kull triq li jitajba. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej inti s-sem tal-wirt tiegħi. Tal-wirt tiegħi. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken, jinet li l-mulej insidi, m'għandix tieħor ħliefek flimkien, mulej inti s-sem tal-wirt tiegħi. Imbirek il-mulej li tani l-fema, imqar billej qalbi tal-limni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bik fl-eminti qatt ma nitħarrek qatt, flimkien mulej inti s-sem tal-wirt tiegħi. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet, intallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa l dejjem quddiemek, flimkien mulej inti s-sem tal-wirt tiegħi. It-tieni lezzjoni. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Ħuti, intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħnina, tieba, umiltà, ħlewwa u sabar. Stabru b'xulxin, u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin. Bħalma l-missier ħafel lilkom, hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li jil-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli s-slim ta' Kristu jsaltan fi qlubkom, dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħar lill-Alla ħalli l-bxara ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Għalmu bl-erf kollu u widbu lil xurxin b'salmi u innijiet u bana spiritwali. U brat taħar kantaw f'qalbkom innijiet lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tajdu, għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu u roddu ħar lill-Alla l-missier permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. F'dan il-lejt tal-missier tagħna lil kulħadd nistiednu magħna ħajfaħruh bil-fom u l-qalb. Nersqu ferħanin qudiemu, iż-żuħajr għall-erf ta' kliemu u nofrulu ġieħ u talb. Mismewiet il-Patriarka jibgħat fuqna grazzja u barka ma' kull ġid li jani r-ruħ. Bħal Abram li nislu kabbar, bħal xemx li d-dija jħabbar, ta' żmien ġdid fil-Knisja l-ftuħ. Tajr is-sema bħal Elija mar jitimaw kif moħbi kien qed jgħaddi ħajtu far. U kif telet il-mannara l-Eliżew fuq wiċċ xmara minnu wkoll dan l-aġeb sar. Bħal Giuseppi qatt imkabbar, bħal Ġakob minn qabel ħabbar il-ġejjieni u seħ tas-sew. Nitolbuh jibqa' jdawwalna lilna u liedu sa jwassalna ħdejh fis-sema nitennew. Amen. Ħalli s-slim ta' Kristu jsaltan fi qlubkom, dak is-slim li għalih kontum sejħin
biex issiru ġisem wieħed. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum qaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien qalet kwistjoni bejn id-dixxipli dwar min minnhom kien jinżamm bħala l-akbar wieħed. Imma Ġesu qalilhom: fost il-pagani slaten jaħkmu fuq in-nies. U dawk li ħadmu seta' fuqkom isejħulhom benefatturi. Intom mhux hekk. Imma l-akbar fostkom għandu jġib ruħu tal-iżgħar wieħed. U minnu fuq l-oħrajn iġib ruħu ta' għaddej. Għax minnu l-akbar? Dak li jkun fuq il-mejda jew dak li jkun qiegħed jaqdi. Mhux dak li jkun fuq il-mejda. Imma jien qiegħed fostkom nagħmilha ta' għaddej. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin infakru wieħed mill-patruni tal-Ewropa. San Pawlu VI iddikjara lil San Benedittu patrun tal-Ewropa u raġuni kienet li b'dak li beda fis-seklu VI għajjem il-kultura Ewropea miġbura madwar il-monasteri bħala ċentri ta' talb, ta' kultura, ta' xogħol, ta' agrikoltura, ċentri ta' ċivilizzazzjoni. Aħna rridu nitolbu l-interċessjoni ta' San Benedittu llum biex din iċ-ċiviltà tal-imħabba, tat-talb, tal-bżulija tkompli ssib propju ambjent fejn tikber u tixteret mhux biex fuq il-kontinent tagħna imma fostna u fid-dinja. Hija kultura qabel xejn li tiddikjara lill-Alla sit tal-bniedem u tal-ħolqien li tirrikonoxxi il-post li għandu fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minna. U allura San Benedittu jallimna din il-ħaġa fit-talba ta' San George Preka, aħna inħobbu ngħiduha din it-talba, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U San Benedittu din ħaġa jalliminna b'mod profond. Mela l-ewwel primat fl-ispiritualità ta' San Benedittu huwa Sinjur Alla. Imma mbagħad San Benedittu fix-xogħol, fil-ħajja tal-komunità, fl-ubbidjenza, fil-kastità, fil-povertà, imma anke fl-istabilità, ħoloq ambjent fejn il-bniedem jikber ukoll fih innifsu u mal-oħrajn. Il-monasteri benedittini isiru fl-Ewropa ċentri ta' kultura partikolari u speċjali. Huma biex ngħidu hekk il-qafas li ta' lill-kontinent Għażistana it-toma tajba li aħna għadna ngawdu. Minn dan il-monasteru antik nitolbu lil mulej xerred bl-interċessjoni ta' San Benedittu u ta' oħtu Santa Skolastika barka fuq il-pajjiż tagħna. Aħna u nfittxu il-ġid materjali, noxew bl-isbuħija ta' affarijiet maħluqa minn Alla u mill-bniedem, ejjew ma ninsewx li qegħdin hawn għal ftit żmien u rridu nagħtu kont tal-għażliet kollha tagħna. Id-domanda tagħna trid tkun: jiena bil-ħajja tiegħi qed inħalli d-dinja ftit aħjar milli sibta? Għax kultant nieqfu u nagħmlu xi tnejda jekk ma nagħmlu xi tgergira wkoll, imma il-mulej jgħinna nistaqsu lil nfusna: ħabib, imma inti x'qiegħed tagħmel, x'qiegħda tagħmel biex id-dinja tkun aħjar? Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Benedittu llum
biex din il-mistoqsija li tidwi fil-qalb tagħna natwa risposta sinċira. Mulej ejni bil-ħajja tat-talb u bil-ħajja tax-xogħol inħalli d-dinja aħjar milli sibta. Ejjew issa nofru t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' San Benedittu, nitolbu għal dan il-monasteru, għal benefatturi ta' dan il-monasteru, għal tant ġenerazzjonijiet ta' sorijiet, ta' badessi li ħadmu hawnhekk u anke fil-monasteru liħor ta' Santa Skolastika l-Birgu biex il-mulej jibirek il-ħidma tal-monasteri tagħna. Nitolbu. Nitolbuk ukoll għal Papa Franġisku, suċċessur ta' San Pietru, biex il-mulej iwiżnu jagħtih id-dawl u l-ferħ tal-lealtà tagħna. Nitolbu. Nitolbu għalina l-isfijiet u għas-saċerdoti biex il-mulej jieħu ħsiebna, iħenna lina u jagħmilna tassew rajja skont il-qalb tiegħu. Nitolbu. Nitolbu għall-insara kollha biex kulħadd skont il-vokazzjoni tiegħu iħobb il-Alla fuq kollox u lill-proxmu tiegħu bħalu nnifsu. Nitolbu. Nitolbu għall-Ewropa biex qatt ma tinsa iż-sbuħija tas-sejħa li tkun nisranija. Nitolbu. Mulej nitolbuk għall-mejtin kollha tagħna, għatihom int il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn bl-interċessjoni ta' San Benedittu bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju ħadd-tifli u l-glorja ta' ismu Fit-tiba tiegħek mulej ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek fis-solennità ta' San Benedittu Abbati u għatina li bħalu nfittxu lilek biex niksbu d-doni tal-għaqda u sliem fil-qadi tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Intrid li San Benedittu Abbati jiddi b'dawl tal-għaġeb bil-grazzja ta' Ġesu Kristu Sidna għax hu qis li xejn ma waqwa mill-imħabba ta' Kristu u ried li wliedu jaqduh bħala sultan kbir. Tal-għaġeb femilu magħruf għal qdusitu intażultu biex ikun mgħallem kbir tal-ħajja monastika. Ħalli l-bniedem bit-talb u bit-taħriġ tal-virtu ifittex lilek u kull ma int ħejjejt għalina fis-sema. Għal dan jiġid kollu li bih tfawwarna aħna nfaħruk u flimkien mal-qtajja tal-anġli kollna ferħana bleħen wieħed intennulek l-innu ta' tifħir u nkantawlek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Inti tagħti l-ħajja,
kollox tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems tanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fi ħinata lina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, radlek il-ħajr birek, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-feħl għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u pluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimplew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minnu offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli glorjużi tiegħek, mal-Patriarka San Benedittu, mal-Beata Marija Deodata u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku li qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabittiba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha zinja fis-sewa tiegħek. Ħalhom fis-saltna tiegħek. Fid-ġamaw li aħna wkoll qed naslu. Fl-isħol flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru l-menu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salva l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrit fija
inti tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew l-inna li sintqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħidnu bit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bit ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddistijek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. nitolbu. Issa li rċivejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, fiċ-ċokontana nitolbuk li fuq it-twissijiet ta' San Benedittu Abbati naqduk bil-fedeltà fil-liturġija u nitħeġġu bl-imħabba għal ħutna il-midinbi bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier
u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-kappella li tinsab fil-Monasteru ta' San Pietru fl-Imdina, fejn jgħixu s-sorijiet tal-klawsura Benedittini. Infakkarkom li min jixtieq jordna s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mti/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jintbatilkom direttament id-dar. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.